nil-awman f'dan il-konkors lil Thea Borg. Kemm għandek żmien? Jien għandi 8 snin. U minn fejn int? Jien mill-imtarfa. Din l-ewwel darba tiegħek f'dan il-konkors? Le, hija t-tieni darba tiegħi. X'isimha l-kanzunetta? Il-kanzunetta jisimha l-papa tiegħi. Tista' tgħidilna kumment żgħir fuq xi ġieni l-kanzunetta? Li ħobni ħafna u jieħu l-paċenzja bija. Min hu l-kompożitur u l-awtur tal-kanzunetta tiegħek? Il-kompożitur u l-awtur huma Joe Brown. Awguri.